Dawk li jixtiequ sejrin issa nagħtu bidu għat-tieni priedka tar-Randan imqaddes. L-eżerċizzi fis-Santwarju ta' Pino jsiru kull nhar Terba wara l-quddiesa ta' 8:30. Din is-sena it-tema hija l-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier l-aktar ħanin, nixtiequ minn qalbna ngħidulek grazzi ta' kemm tħobbna. Nixtiequ nfaħħruk ta' dak kollu li tagħmel magħna. Infaħħruk li ħlaqtna, li tajtna dinja sabiħa biex ngħixu fiha. Li tajtna dak kollu li neħtieġu materjalment. Però fuq kollox Missier tajtna l-akbar rigal li stajt tatina f'ibnek il-għażiż, Ġesu Kristu. Nitolbu kif tħinna qalbna ħanilqgħu dan id-don tal-għaġeb li inti qed toffrilna u nużżuh bħala l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna. Nitolbuk titfa' fina l-Ispiritu tiegħek biex qalbna tkun imħejjija ħatilqa id-don tal-kelma tiegħek. Id-don tal-kelma tiegħek li hu ibnek Ġesu. Ġesu li mhux biss iwasslilna l-kelma tiegħu, imma Ġesu li hu il-kelma ta' Alla. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nixtieq minn qalbi l-ewwel nett illum nsellim il-memorja ta' l-Arċisqof Emeritu ta' Malta, Monsinjur Pawlu Cremona li l-lejla għadda l-mulej oġbu jsejjaħlu għal-għandu. Ekku nixtieq noffri dan il-moment ta' riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla għal-ruħu, jew forsi nitolbuh jitlob għalina. Żgur li kien Arċisqof li tagħna ħafna eżempji sbieħ, ħafna eżempji li tajjeb li nozzuhom. Ħanibda b'mistoqsija. X'taħseb li hija l-iktar ħaġa importanti għalik fil-ħajja? Iqfu ftit, idħol f'qalbek. Ipprova twieġibx il-mistoqsija li taħseb li nixtieq nisma' jien, nipprova wieġeb b'sinċerità. X'inhi l-iktar ħaġa importanti għalik fil-ħajja? Laqqas mistoqsija li toħroġ minn moħħok li taf, imminżel fil-fond ta' qalbek wara x'ħin teżamina ħajtek x'taħseb li l-iktar ħaġa importanti għalik fil-ħajja. Mhix mistoqsija li ssib tweġiba faċli ta'. Għax aħna l-bnedmejn eżasuti. Għad li kultant nagħmlu żball kbir forsi nippruvaw nidħqu b'xulxejn. Però aħna gwappi ħafna wkoll biex nidħqu bina nfusna. U malajr nagħtu tweġiba li tidher sabiħa, li tidher attraenti li ma tkunx tirrifletti r-realtà imma. Però naħseb li jkollna noħolqu diskussjoni jekk bejnietna malajr naslu għal konklużjoni li ngħidu li l-iktar ħaġa importanti għalina l-kol fil-ħajja hija li nkunu ferħanin. Mhux hekk? X'jiswa jekk tkun l-iktar bniedem sinjur fid-dinja, jew l-iktar bniedem famuż fid-dinja? Jew l-iktar bniedem li forsi tista' tgawdija d-dinja? X'jiswa dan kollu hekk ma tkunx ferħan. Però ma din mistoqsija mbagħad tintrabat mistoqsija oħra. X'jagħmlek ferħan fil-ħajja? Aħna wkoll rridu nkunu ferħanin, imma x'jagħmlek ferħan fil-ħajja? Din mistoqsija iktar ikkomplikata u iktar diffiċli mill-ewwel waħda biex insibu tweġiba li naqblu fuqha. Eżis ħuti, x'jagħmlek ferħan? L-ewwel nett importanti li ngħidu eżis ħuti il-ferħ ma nistgħux nippretenduh dejjem. U x'hekk il-ferħ huwa kif se naqbad ngħid jisu jiġi f'waves u x'hekk. Jiġu momenti sbieħ fil-ħajja nkunu ferħanin, jiġu momenti jinqas sbieħ u forsi ma tantx nkunu ferħanin, però hemm xi ħaġa iżjed profonda mill-ferħ li ħansejħilha l-paċi tal-qalb. Mela fil-waqt li l-ferħ ma nistgħux nippretendu li nkunu ferħanin dejjem, għax min jippretendi li jkun ferħan dejjem ħajħroġ diżappuntat illum jew għada.
il-paċi tal-qalb iva jista' jkollna dejjem eżis ħuti ta'. Il-paċi tal-qalb nistgħu nixtiequha u nistgħu nakkwistawha u tista' jiġi mument li tkun imnikket imma xorta jkollok il-paċi f'qalbek. Jien naf mietlek xi ħadd ta' għażejs, però f'qalbek tħoss ċerta paċi għad l-imnikket għal persuna li inti tlift. Allura biex niġu ħanpruvaw nwieġbu għal din id-domanda x'għamlek l-iktar ferħan jew x'għatik vera paċi tal-qalb, ħanwieġeb bi kliem ta' poeżija qasira li kitbilna l-poeta nazzjonali tagħna Duncan Psajla, isimgħu kemm sabiħa u kemm profonda. Imsejkel minn għandu qalb jibsa żonqrija, il-ħlewwa tal-ħajja qatt f'għumru ma jduq, għax ħajja bla mħabba, mixxija bla ilma, iwarda bla fwieħa, isema magħluq. Ejdu li intom jekk il-poeżija qasira tixborx l-essenza ħanejtek tal-Evanġelju iżżuti. Poeżija tal-ġen ta' jien għalija toġobni immens. Mela Duncan qed jgħidilna tajjeb ħafna li l-iktar ħaġa li tagħtina paċi tal-qalb, l-iktar ħaġa li għandna bżonn fil-ħajja, l-iktar ħaġa li tagħmilna ferħanejn fil-ħajja hija l-imħabba. Eżżuti. L-aħħar darba bdejna dawn il-5 prietki tal-eżerċizzi tar-Randan f'dan is-santwarju li nagħmluhom kull nhar terba tar-Randan. Billi tkellimna ftit fid-dettall fuq il-ħajja tal-Beatu Carlo Acutis li Kalla jrejt fis-27 ta' April sejjer jiġi dikjarat qaddejs mill-Papa Franġisku Kalla jrejt u xekk u ħajtkun l-okkażjoni tal-ġurnata tal-ġublew tal-adolescenti li fih dan iż-żagħżugħ adolescenti ta' 15-il sena meta miet u xekk se jiġi dikjarat qaddis. Interessanti fil-ħajja ta' Carlo Acutis kemm insibu rabta kbira bejn l-Ewkaristija u l-imħabba eżisuti. Per eżempju, kemm kien jinkett meta jara tfal jew żgħażagħ qegħdin ibatu minħabba kundizzjonijiet diffiċli fil-familja tagħhom ta' separazzjoni, ta' divorzju, eccetera. Tant li kien jitħabbeb magħhom jistidilhom id-dar u jissapportjhom. Kemm kien jieħu ħsieb u joffri attenzjoni lil persuni b'diżabilità u kien jiddefendihom jekk jarahom jiġu bullied. Carlo Acutis li kien joffri volontarjat f'post fejn kienu joffru l-ikel u l-għajnuna li jkun hemm bżonn lil persuni bla saqaf. Eżisuti, x'sens fiha l-ħajja? Knamlilkom mistoqsija jien tal-fin qed tgħix. X'inhi r-raġuni tal-ħajja? Aħna kombinazzjoni il-bieraħ ma kunniex hawn, għada ma nkunux hawn u jgħaddi ftit ta' żmien u ma nqogħdux nippretendu xejn għax nintesew, mhux biss immutu ma nintesew. U daqshekk il-ħajja. X'sens fiha l-ħajja eżisuti? Qal min ma jemminx daqshekk hija l-ħajja ta'. 4 jiem tal-ħajja bitluħu l-inżul tagħha u bit-tbatija tagħha u tisfuma fix-xejn ma mhux għalina l-insar eżisuti. Mhux hekk qal min jemmen. Il-ħajja eżisuti hija rigal sabiħ li joffrihulna Alla. Joffrihulna Alla mhix ċajta. Tanti sabiħa l-ħajja li Alla qed joffrilna xrara mill-eternità tiegħu ta' eżisuti. Men aħna għad li twildu fi żmien u nitnislu fi żmien men għandna bidu aħna ma m'għandniex tmiem ta' eżisuti aħna u xekk. Mena nibdew malli nitnislu Alla joħloq ir-ruħ, pero dik ir-ruħ joħloq għal dejjem. Alla joħloqna għal dejjem eżisuti. Mela aħna neżistu għax Alla ħalaqna u ħabna. U kemm nixtieqkom eżisuti, kemm intkom li qegħdin hawnhekk fis-santwarju u intkom li ssegwu din il-prietka permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali,
Eżis ħuti, kemm nixtieqkom tirriflettu ftit fuq xi ħaġa importantissima. Mela ommi u missieri, u x'hekk. Setgħu xtaquni madwar 55, setgħu xtaqu tarbija, skużawni, madwar 55 sena ilu, u x'hekk. Setgħu xtaqu li jkollhom tarbija, però ma setgħux jixtiequ lili. Mhux hekk. Kull wieħed u waħda minna hekk. Omna u missierna setgħu jixtiequ tarbija, però ma setgħux jixtiequ lilna x'aħna ma konniex neżistu. U meta bdejna neżistu rridu jsiru jafuna u jħobbuna kif aħna. Però hemm xi ħadd li lilek xtaqek u ħabbek qabel ma eżistejt, kont tafa dejn. U propju teżisti għax riedek hu. Minkejja n-nuqqasijiet kollha tiegħek, minkejja d-difetti kollha tiegħek, minkejja d-dnubiet kollha tiegħek, Alla xtaqek u ħabbek u ħalqek. Kemm ħaġa sabiħa Ħuti. Jekk qatt jiġik f'moħħok Alla ħares qatt li tiddubbi tal-imħabba tal-Alla ħseb dejn. Kieku Alla ma jħobbokx, jew kieku kien hemm mument wieħed biss li Alla ma jħobbokx, inti ma teżistejx. Għax int teżisti u jien neżisti għax ridek hu. U x'hekk. Mela l-ħajja hija rigal imprezzabbli li ma nimmeritawx li jagħtihulna Alla. Mhux hekk biss. Il-ħajja vjaġġ. Vjaġġ mixja li tiwassalna biex nerġgħu nidħlu fil-ħdan ta' Alla għal dejjem. U x'hekk ma dak hu s-sens tal-ħajja. Ma taċċettax dan is-sens tal-ħajja. Eżis Ħuti ma nafx sens tista' ssib tal-ħajja ieħor u x'hekk. Mela l-ħajja ir-rigal sabiħ ta' Alla, aħna jeħtieġilna ngħixuha bħala mixja u x'hekk. Flimkien ma' Ġesu li l-quċċata tagħha jerġa' jintlaħaq meta nerġgħu nirriturnaw fil-ħdan tal-missier għal dejjem. Allura x'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja? Hija l-imħabba. Għaliex? Għax Alla hu imħabba. Hekk jgħidilna San Ġwan, Alla hu imħabba. Men Alla mhux biss iħobb. Meta tgħid xi ħadd iħobb, tista' Alla ħares qatt tgħid ukoll ma jħobbx. Min iħobb jista' jħobb u jista' ma jħobbx. Imma Alla li hu imħabba ma jistax ma jħobbx. Kull ma joħroġ minn Alla huwa mħabba, jekk hemm xi ħaġa waħda biss li forsi minħabba fiha niddubita jekk għallux imħabba xi ħaġa, something is wrong kif ngħidu. Jew jien m'iniex nifhem sew, jew jien m'iniex nara l-affarijiet sew, għax kull ma joħroġ minn Alla jrid bil-fors ikun imħabba, x'Alla hu imħabba, l-essenza tiegħu hija mħabba Eżis Ħuti. Għaliex allura għalini hija daqshekk importanti l-imħabba? Għaliex bħalma pittur, x'in jagħmel pittura jiffirmaha finna Eżis Ħuti hemm it-timbru ta' dan Alla li ħalaqna li huwa mħabba. U l-imħabba hija l-iktar ħaġa importanti għalina fil-ħajja. Ki kollok xi kollok Eżis Ħuti u jkollok kemm ikollok. Ma tħossokx maħbub, tħossok vojt. U hawnhekk Eżis Ħuti ejjew nammettu li nħobbu kemm inħobbu u konna kemm konna min iħobbna, l-imħabba tal-bniedem tibqa' dejjem limitata ta' l-imħabba tal-bniedem tibqa' dejjem imħabba limitata u imħabba li Alla ħares qatt xi darba jew oħra tista' tfalli. Mhux hekk l-imħabba tal-Alla, Eżis Ħuti, kemm hu iblaħ il-bniedem li jfittex l-affarijiet ta' din id-dinja u jfittex l-imħabbiet ta' din id-dinja, però ma jfittix l-imħabba tal-Alla, Eżis Ħuti. Kemm huma boloħ dawk il-ġenituri li jixtiequ ħafna affarijiet sbieħ għal uliedhom u jipprovdulhom skola mill-aħjar u ikel mill-aħjar u l-biss mill-aqwa u ma jdejquhomx l-imħabba tal-Alla. Kemm huma boloħ, Eżis Ħuti. Kemm huma boloħ dawk il-ġenituri li ma jdejqux lill-uliedhom dik l-imħabba li tisboq l-imħabba li joffru huma lill-uliedhom. Hekk hi l-imħabba tal-Alla, Eżis Ħuti. Mhux ta' bxejn Santa Teresa ta' Kalkutta kienet tgħid u x'hekk. Kienet tgħid jien esperjenzajt ħafna tipi ta' faqar fil-ħajja tiegħi. Imma l-agħar tip ta' faqar huwa l-faqar spiritwali, jien m'hemmx imħabba tal-Alla, Eżis Ħuti. Mela l-bniedem għaqli
għandu jiftaħ moħħu u qalbu biex jesperjenza f'ħajtu l-imħabba tal-Alla. Din għandha tkun priorità, għandu jtija l-ewwel post fil-ħajja tiegħu eżisuti. X'iswa li jkollok il-flus? Ma jagħtux sens il-ħajja l-flus, iħalluk vojt. X'iswa li tgawdi kemm tiflaħ u tfittex il-pjaċiri tad-dinja, l-pjaċiri dun ftejt u floku tħoss vojt ikbar minn qabel. X'iswa li tkun popolari u famuż jekk imbagħad tkun waħda tħossok lonely, u jgħaddi żmien u kollox jintesa' u d-dinja fil-li tollik u fil-li tniżlek. Kollox jgħaddi ta' din id-dinja. Il-fama wkoll tgħaddi eżisuti. Allura l-iktar ħaġa importanti għalina eżisuti hija l-imħabba. U m'hemmx imħabba akbar minn dik li jagħtina Alla eżisuti. Li tħossok maħbub, anke l-psikoloġi jgħidulna. L-iktar ħaġa importanti fil-ħajja li tħossok maħbub u l-kapaċità li tħobb. U xek. Tesperjenza l-imħabba u li tħobb, mena li tħossok maħbub u li tħobb huma żewġ tuċuħ tal-istess munita eżisuti. Għaliex l-imħabba hija tant importanti għalina? Għax aħna prodott ta' Alla imħabba, ġejjin minn Alla mħabba. Jekk tiftakru l-aħħar darba tkellemna fuq l-Ewkaristija bħala laqa mal-akbar ħabib. Eżisuti, m'hemmx mod aqwa li fih nesperjenzaw l-imħabba tal-Alla għalina mill-quddiesa. M'hemmx mod aqwa. Ġesu stess qalilna, m'hemmx imħabba akbar minn dik li wieħed jagħti ħajtu għal ħbieb. U l-Ewkaristija tafu x'inhi. L-Ewkaristija mhux xi ħaġa li nagħmlu aħna ta' l-Ewkaristija qed naraw is-saċerdot mhux l-attur prinċipali. Is-saċerdot huwa strument f'idejn Alla biex permezz tiegħu Ġesu jagħmel sagramentalment preżenti għalina il-ħajja, il-mewt u l-qawmien tiegħu mhix ċajta ta'. L-Ewkaristija xi ħaġa li jagħmilha Alla għalina u bħala xi ħaġa li jagħmilha Alla għalina m'għandi żmien mhix marbuta b'post. Bħal ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Għad li seħħu f'post partikolari, għad li seħħu fi żmien partikolari, huma ta' importanza infinita għal kull bniedem ta' kull post u ta' kull żmien. U bliema mod Alla il-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu li seħħew fi żmien partikolari u f'post partikolari jagħmilhom disponibbli għal kull bniedem ta' kull post u ta' kull żmien. L-ewwel qabel kollox permezz tal-Ewkaristija. Mela l-Ewkaristija niċċelebraw issa imma tagħmilna ħaġa waħda mhix ċajta eżisħut taħseb tgħid. Mal-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Jien qiesni x'in nirċievi x'in niltaqa' ma' Ġesu fl-Ewkaristija se nisir ħaġa waħda miegħi fit-qarbien imqaddes. Jien qiesni noħroġ miż-żmien u nsir ħaġa waħda mal-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu eżisħuti. Kemm hija ħaġa tal-għaġeb Marija Santissima. Kieku taqseb tieqaf fuqha u tirrifletti fuqha tkexkxek bil-bart. Eżisħuti ta' tkexkxek bil-bart. Jiena nsir ħaġa waħda mal-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu iżjed minn dawk il-persuni li kienu jgħixu dak iż-żmien ta' iżjed minn Marija u Ġwanni u l-Madalena li kienu f'riġlejn Ġesu msallab. Iżjed minn dawk li rawh imqajjem mill-imwiet lil Ġesu. Għax Ġesu jsir ħaġa waħda miegħi bil-ġisem bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità eżisħuti. Kemm hija ħaġa tal-għaġeb. Però dak kien l-ewwel pass li tkellemna dwaru l-aħħar darba. Ħanerġa' ngħidilkom biex inkunu eżatti rridu ngħidu l-Ewkaristija tagħmel sagramentalment preżenti għalina il-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Mela Ġesu mhux jerġa' jbagħti u jerġa' jmut u jerġa' jqum mill-imwiet fl-Ewkaristija, dik ġrat darba. Imma dik il-ġrajja tant kbira hija ġrajja divina, ġrajja ta' Alla li ma tistax tkun maqbuda u limitata biż-żmien u l-post, u allura toħroġ u tħaddan lil bniedem ta' kull post u ta' kull żmien propju permezz tal-Ewkaristija eżisħuti. Illum ħanimxu pass ieħor l quddiem. Ġieli ġiekom f'moħħkom tistaqsu għaliex Ġesu jażel ħobs u mbejt biex jibqa' magħna. Għax ma għażilx ħaġa oħra propju ħobs u mbejt. Jien ma nafx. Imma din riflessjoni tiegħi tafu għaliex naħseb jiena. Għax aħseb tgħid x'inhi l-iskop li għalih jeżistu l-ħobs u l-imbejt.
Il-ħobs mhux biex tieklu. Kif tħalli hemm x'jiġri minnu jnawwar u tarmieħ. L-istess l-imbejt. Idum naqriżiet tajjeb fil-fixkun u jgħidu li jitjieb għal xi żmien kif ikun imbit tajjeb, imma l-imbejt jibqa' għal dejjem fil-fixkun ma jilħaqx l-iskop tiegħu. Mena l-ħobs u l-imbejt jeżistu biex jingħataw għalina, biex nikluhom u biex nixorbuhom. Mhux hekk il-ħajja ta' Ġesu kienet eżuti. Il-ħajja ta' Ġesu kienet Ġesu eżista, Ġesu sar bniedem bħalna biex ikun jista' jingħata għalina. Jiena u int welidna biex ngħixu. Ġesu ġie fid-dinja tnisser fil-ġuf tal-Verġni Marija, ħajtu fostna bata u mietu qam, propju biex ikun jista' jagħmel dan. Ġesu jitwielet biex ikun jista' jbati u jmut u mill-imwiet għalija u għalik. Hemm għatta mħabba kbar minn dan. Ma tistax timmaġina Ġesuti, għatta mħabba kbar minn dan. Mela Ġesu irrid jurina ir-raġuni tal-eżistenza tiegħu fuq din l-art billi iħallilna lilu nnifsu fil-ħobs u l-imbejt ikkonsagrati biex ikun jista' jingħata għalina illum issa. Eżiżuti. Kemm ħaġa tal-għaġeb. L-Ewkaristija turina kemm Alla jħobbna. Alla li jsir bniedem bħalna biex jingħata għalina. Alla li jsir ħobs u imbejt biex nkunu nistgħu insiru ħaġa waħda miegħu. Eżiżuti, ma nafx tistax timmaġina mħabba kbar minn din, ma tistax laqas timmaġina. L-Ewkaristija Eżiżuti iżda noqogħdu attenti ħafna. Ma tispiċċax bil-erba' ħitan tal-Knisja ta'. Dik hija ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija stil ta' ħajja. L-Ewkaristija Eżiżuti hija mod li bih wieħed jgħix. L-Ewkaristija niċċelebraw fil-Knisja ma ngħixuha hemm barra. Eżiżuti. Jekk aħna iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija tieqaf bejn il-ħitan tal-Knisja, inkunu bħal dak il-bniedem iblaħ, bħal dak il-bidwi jiblaħ li xtara l-qamħ, però x'inġiż minn iżrieħ ma marx jiżżirgħu, ħallih moħħbi d-dar. U dak il-qamħ beda għaddej minn fuqu qata jaqta l-qamħ ma jibqa' tajjeb għal xejn Eżiżuti. Hekk in-nisrani li għalih l-Ewkaristija tispiċċa bil-erba' ħitan tal-Knisja. Ikun bħal dak il-qaddej li sidu taħt dak it-talent u flok ma ħadmu marjaħ bih u ma użax. Meta s-saċerdoti jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, Eżiżuti, ma jkunx qed jgħidilna issa l-quddiesa lesta fittxu tilqu l-barra ħanitfu d-dawl, iżda jkun qed jgħidilna dak li ċċelebrajtu hawnhekk fil-Knisja issa morru u għejxuh fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Eżiżuti l-Ewkaristija hija wkoll mela jekk l-aħħar darba tkellemna mill-Ewkaristija bħala laqa mal-akbar ħabib, illum qed naqsam magħkom dak ħsibijiet ikkonċentrati mat-tema l-Ewkaristija stil ta' ħajja minn l-imħabba. L-Ewkaristija Eżiżuti hija mod li bih wieħed jgħix. San Ġwan infatti fil-kapitlu 13 fil-ġrajja tal-ħasil tar-riġlejn Ġesu jaħsel riġlejn l-Apostli, araw Ġesu x'jgħidilna. Tafu x'għamiltilkom. Intom issejħu lill-imħallem u l-mulej u tgħidu sewwa x'hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u l-imħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intkom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intkom ukoll. Eżiżuti l-imħabba mhijiex kunditata, l-imħabba mhijiex optional għan-nisrani. In-nisrani li ma jgħix l-imħabba ikun bħal dak il-melħ li qata. Ikun bħal dak il-melħ li qata li qalilna Ġesu u x'hekk. Jekk il-melħ jaqta, intom il-melħ tal-art qalilna Ġesu. Imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma tiegħu ma jkun tajjeb għal xejn ħlief biex jintrema barra u jintrifes min nies. Intom id-dawl tad-dinja. Imma x'jiswa dawl li tqedu
taħt is-sodda jew taħt xi ħaġa ma jistax idawwal. Mela nisrani li ma jgħix l-imħabba huwa bħal dak il-melħ li qata' eżis ħuti, ma jibqa' tajjeb għal xejn. Il-mulej qed isejħilna lilna wkoll biex naċċettaw din l-ikbar sfida tal-ħajja eżis ħuti li hija l-imħabba biex insiru ħobs għal xulxejn, biex insiru ħobs għal xulxejn eżis ħuti. U xi jfisser tħobb? Ifisser tagħti lilek innifsek. Tħobb verament kif ħabbna Ġesu ifisser tagħti lilek innifsek. Qegħdin ngħixu f'dinja eżis ħuti li m'għadix taf tħobb, tafu għaliex? Kulħadd jixtieq min iħobbu. Ma ftejt baqa' min iħobb verament eżis ħuti għax il-bniedem li jaqla għajnejh minn fuq Ġesu msallab il-ktieb il-kbejr huwa bniedem ma jibqax jaf iħobb eżis ħuti. L-imħabba ma nitgħallmux mill-kotba jew fl-universitajiet. L-imħabba wieħed biss jgħallimilna l-imħabba vera. Huwa Ġesu msallab li kif sejjaħlu San Ġorġ Preka l-ktieb il-kbejjer għax jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja, jgħallimna l-imħabba vera, jgħallimna dak li jagħti verament il-sens lill-ħajja. U allura, eżis ħuti, kemm kellu raġun San Ġorġ Preka li sejjaħlu l-ktieb il-kbejjer. Jekk irrid inkun nisrani veru allura eżis ħuti, u mhux melħ li qata' u dawn moħbi irrid inħobb mhux kif tħobb id-dinja, tħobb lil min jogħġbok u min jaqbillek. Mhux kif tħobb id-dinja, tħobb il min jogħġbok. Iżda rridu nħobbu bħalma jħobbna Ġesu. Forsi aħna ma rridux inċarġru demna għal xulxejn, imma nħobbu kif iħobbna Ġesu jfisser li u xekk nagħtu lilna nfusna fil-ħajja ta' kuljum fl-affarijiet iż-żgħar. Inħobbu lilna nfusna u ma nħobbux il-min nħobbna biss, ma nħobbu lil kulħadd. Li naslu li naħfru kif ħafer Ġesu eżis ħuti. U allura nerġa' ngħidilkom kemm kellu raġun il-poeta nazzjonali tagħna mill-ġdejt nerġa' naqrajilkom li ħajja bla mħabba nixxija bla ilma. Nixxija bla ilma x'tiswa? Warda bla fwieħa x'tiswa? Warda rose li ma tfuħx isema magħluq. Jalla eżis ħuti nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex jimlilna qalbna bil-mħabba tiegħu nħalluh ifawrilna qalbna bil-mħabba tiegħu u biex l-Ewkaristija ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum billi nħobbu u nirrispettaw dejjem lil xulxejn. Dan hu għandha bżonn id-dinja. Nies li jgħixu l-Ewkaristija. Ħanieqaf hawnhekk, nispiċċa billi ngħid tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija, dan fil-qabar illum fil-festa ta' San Ġusepp u nofruhom għalina l-koll biex ngħixu l-Ewkaristija fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.